L-għaliex, illum ħan iddiskutu n-negozju. U magħna Abigail Ġusmamo kif ukoll Stephanie Borg, grazzi l qegħdin magħna. U ma nistgħux ndiskutu das-suġġett jekk ma jkunx hemm persuna bħal Stephanie Borg li kienet disruptor fil-market tagħha u emnet fil-prodott tagħha llum il-ġurnata għandha brand li hija rinomata mhux ħażin. U Abigail Ġusmamo li antiża sew fid-dinja tan-negozju u kienet hemmhekk għal ħafna negozjanti fi żminijiet li kienu diffiċli bħal COVID huwa wieħed minnhom. Il-mistoqsija ħad diskutu llum għaliex hemm nies li jażlu jidħlu għan-negozju. X'taħsbu? Għalfejn min jażel li jibqa' impjegat u hemm min jażel li jidħol għan-negozju. Mela, nibda jiena, ħan nitkellem il-perspettiva personali. Jiena kont impjegata, mbagħad minn xi żmien ngħix barra minn Malta, fejn għal żmien kont impjegata wkoll, u ġejt lura u wara ftit żmien irrealizzajt li hemm xi ħaġa fija that needs to be fulfilled. Kien hemm ċirkostanzi personali li ma rnexxewx kif xtaqthom jiena u għad mela din hija ħaġa li jiena nixtieq nagħmel b'ħajti ħanipprova u ħanati ruħi u ġismi kollha li biex tirnexxi b'xi mod. Ġifieri min-naħa tiegħi għalfejn għażilt li nkun self-employed bażikament għax kien hemm xewqa, kien hemm passjoni li rrid nirrealizza. Ġifieri qisu kemm ċertu awtonomija u ċertu ideali. Meta tkun impjegata ovvjament għandek min issa jiena fis-settur kreattiv kif kulħadd jaf insomma min jafni u jkollok ħafna limitazzjonijiet ovvjament xi jgħidlek il-boss jew sa fejn tista' tasal jew mbagħad ismaħi wasal f'ċertu età whatever qiegħda f'di sitwazzjoni I want to be my own boss, irrid ikolli il-kreattività sakemm nista' ovvjament għax limitazzjonijiet dejjem ikun hemm xi mod jew ieħor, imma xtaqt li noħroġ dak li kelli ġo fija u għad ħanipprovadi, ħanaraw xiġri. Jekk ma tirna xiex nerġa' mmur lura impjegata. U s'istadni għaddejja. U Abigail iltaqa' ma' ħafna negozjanti inti. Ekku, u ħanaqbel ma' Stephanie. Stephanie qalet ħafna affarijiet li jiġu kwotati ta' għalfejn wieħed ikun interessat li jidħol fin-negozju. Imma id-departing point hija li daw ikollhom calling. Ġifieri daw jaraw wieħed jista' jsejħilha opportunità, wieħed jista' jsejħilha mod ta' kif huma jistgħu jagħtu soluzzjoni, mod ta' kif huma jistgħu joffru xi ħaġa li jgħidu sma jiena di jirrid nagħmilha. I cannot rely on anyone li ħaniprova nkun impjegat. Hija ħafna iktar diffiċli. Tant iħossuha b'saħħithom bħalma żgur ħassi ta' Stephanie b'saħħitha fija li kellha xi ħaġa x'toffri, kellha soluzzjoni, Stephanie rat opportunità, rat gap qalet isma' jiena nixtieq għandi xi ħaġa x'nofri u rid nofriha. U mbagħad other things that come with it li wieħed jaqla l-flus, li wieħed they are their own boss. Però dejjem nemmen li it is the calling that li minn hemmhekk it starts from u mhux il-calling li just l-idea li jiena rrid nidħol fin-negozju. Il-calling li jiena rrid li għandi xi ħaġa x'noffri u rrid nagħmilha jiena. Ħafna perseveranza mbagħad when the going gets tough, kif ħafna drabi jiġri, ittik l-enerġija u ttik il-kuraġġ li tajt all right, diħa tgħaddi b'xi mod imma rrid nerbħilha, rrid nisfida dil ħaġa għax inti jekk tagħmel xi ħaġa l-flus ovvjament tajt forget it mhix qed taħdem ovvjament sakemm tibdew hekk ħammur nerġa' pjegat għandi l-paga fl-aħħar tax-xahar. Imma jekk ma jkollokx il-passjoni u l-calling li qed tgħidilha inti naħseb li kelma vera sabiħa. You cannot be fulfilled unless you fulfill that calling. Infatti sibna riċerka li tgħid li l-motivazzjoni ħafna drabi hija l-awtonomija u s-sodisfazzjon personali u t-tfittxija tal-għan li din inti qed tgħidilha calling. Purpose. Però meta nħares madwari xorta naħseb li hemm min jiftaħ negozju għax tal-passizzi għamlu suċċess, ma niftaħ tal-passizzi, jew għax qed ibiħħu l-mobiles u dik xi ħaġa li qed jagħmilha kulħadd mela ħanagħmel bħalhom. Mhux hekk, jiġifieri mhux kulħadd jista' jkun għandu sab il-calling jew inkella jaħseb li għandu calling imma fil-verità. Jiena kif qed inti misma' ħafna negozji u being in business mhuwiex faċli, ikollok ħafna cycles, ikollok ups, downs, mhux dejjem tiġik tajba.
U kultant jgħidu li kieku mhux vera inħobb dak li nagħmel, kieku immur impjegat ma' xi ħadd għax hija ħafna aktar faċli għalija, imma tant ikunu dedikati li dik is-sense of purpose li għandhom u tant jixtiequ issetjaw goal hija parti integrali minnhom. Ġifieri Stephanie minar li tagħmel Stephanie u minar Stephanie Borg. Fimt, tanti hija parti minna llum il-ġurnata li vera hija xi ħaġa sabiħa li tara, ġifieri these people sabu mod kif jesprimu lilhom infushom kif jagħtu xi ħaġa għax l-aħħar mill-aħħar qegħdin jagħtu xi ħaġa lis-soċjetà, jagħtu xi ħaġa lilna tikkontribwixxu lejna kollha. And they are ready to risk it as well while doing it. Ħana mistoqsija bħal-avukat tax-xitan. Xi ħaġa ħażina ma bħalissa qed naraw kun suċċess. Semmejt qabilna f'ħanut li biħ il-mobiles. Li nagħmel dik il-biċċa xogħol għax bħalissa hija. Ma naħsibx, naħseb jiena li inti toħloq negozju għal raġuni differenti bħalma min tidħol f'relazzjoni għal raġuni differenti. Ma naħsibx li hija xi ħaġa ħażina, naħseb jiena mbagħad tagħmel differenza tal-perseveranza. Naħseb jiena meta nitkellem anke ma' nies li huma fin-negozju, jidħlu ħafna drabi jitkellmu fuq in-negozju bħala l-baby tagħhom. Tajjeb li u tibda tara li l-attachment huwa viċin ħafna li anke meta jiġu eżempju biex imbagħad jibdew jimpjegaw in-nies. U d-diffikultà li jsibu biex jafdaw lill-impjegati u anke l-ewwel impjegati li jirreżenjaw is-sens ta' tradiment li jisma' jiena fdajtek bil-baby tiegħi u issa f'daqqa waħda qed tażaħ titlaq. Jew inkella meta l-kumpanija tikber b'tali mod li ħaddaħħal CEO. Jew inkella meta għandek family business u ħajtkellmu fuq succession plan. Kultant l-emozzjonijiet li jkun hemm hija differenti minn xi ħadd li huwa investitur jew inkella għamel negozju fl-opinjoni tiegħi għal flus biss, allura it's easier li ngħaddiħan xi ħadd basta fl-aħħar tax-xahar, fl-aħħar tal-quarter jibda jibgħat li l-ammont tiegħi. Meta xi ħadd ħoloq u ħabba l-calling, ħabba lan, ir-relazzjoni tiegħu man-negozju li mhux forsi naraħħa xi ħaġa pożittiva. Jien naħseb li kultant jiena persuna minnhom li ħloqt in-negozju u meta ħarsej willingness hija xi ħaġa li llum għandu 14 sena ma' xorta għalija u għall-baby tiegħi li anke meta niġi biex nimpjega n-nies u hekk għadni nħoss dik ir-responsabilità li willingness iktar minn kull ħaġa oħra. Però mbagħad hemm meta tagħmel deċiżjonijiet kultant dak li għamel negozju għal flus biss biex npoġġuha b'dan mod. Kultant kapaċi jagħmel deċiżjonijiet aħjar minni. Għax kultant l-emozzjoni tiegħi jista' jkun taffettwa li qed ngħidu li hemm it-tajjeb u l-ħażin, taf kif darba kelli negozju ma' xi ħadd li jagħmlu biss għal flus u tallimt ħafna minn għandu għax id-deċiżjonijiet kienu jkunu diħatejn jew ħattellef. Pragmatiċi. U kieku konna għitni li aħna bħali naħseb ma kienx jirnexxi n-negozju u rnexxa dak in-negozju għax hu kien jgħid li Matthew. No, fis-sin nemmen li jiena mbagħad daħħalt ukoll fiha l-element iktar ma nafx kont ħajtu uman ma mhux uman fil-verità, iktar tal-calling, taf kif li ismani. Ir-reputazzjoni hija importanti wkoll mhux il-flus biss. U hemmhekk naħseb kellna bilanċ tajjeb. Nista' nġib pereżempju bil-business ta' Stephanie. Nimmaġina li kellek passjoni kbira bla dubju qabel ma bdejt. Imma nimmaġa kien riskju għax kont l-ewwel waħda qed tagħmel ċertu affarijiet li ma tafx hekk hemmx demand għal dak li qed tagħmel ġifieri. Nemmen mbagħad hemmhekk turi l-perseveranza tiegħek għax kont temmen u mbagħad in the long run nemmen li s-suċċess ħajkun akbar iva mill-forsi minn dak ix-xaħat li beda negozju purament għal flus biss. Jew purament għax ra idea ta' ħadd ieħor ħaseb ara kemm qed isir senjur da u ħanagħmel bħalu ħansir senjur jien ukoll. Ġifieri ikun hemm daw ishom copying u ma naħseb minn ikun iktar autentiku u iktar għandu the sense of purpose li jrid jagħmel xi ħaġa dak li għandu f'moħħu jew f'qalbu or whatever, naħseb tkun iktar ġenwina l-affari. Ovvjament, tittamel flus, għax nkella ma tistax tħallas biex tkompli l-business pagi, whatever, ġifiri, memx tagħmel, it's part of the reality. Imma l-iskop ma jkunx li tagħmel il-flus.
Bat tatkellem l-accountant ovvjament ġibek postok, imma jina dejjem ħobb noħlom l-ewwel u mbagħad naraw il-flus. Ovvjament kif qed tgħid inti, il-flus huma l-lifeline ta' negozju, ma tistax tagħmel negozju mingħajr flus għax inkella ħad tispiċċa karità mingħajr donations li ma taħdimx. Jiena nqabbilha ma' karozza. Sewwa ġifieri l-lan tal-karozza mhux li tieħu il-fuel, imma għandha bżonn il-fuel to get to the destination. Il-negozju qed jieħdok x'imkien qed jieħdok at a destination li huwa parti mill-purpose tiegħek. Imma għandek bżonn il-fuel to continue running. Sa jiena nara ħafna minn dawn l-eżempji ta' jiena ħafna ra settur sejjer tajjeb, isma' x'hemm bżonn biex nidħol fih dan is-settur għax jisu sejjer tajjeb dan is-settur. Li emmek jiexalu li ftit alarm bells, għax il-sense of purpose again mhuwiex hemmhekk, jiġifieri inti l-amor propju lej is-suġġett inti qiegħed nieqes hemmhekk, però jekk inti tara l xi ħadd u tispira ruħek dik hija xi ħaġa differenti hemmhekk. Jiġifieri jekk inti tispira ruħek u tajt isma' jiena f'dan is-settur qed nara x'inhu ma jagħmlu, imma jien naħseb li nista' noħroġ b'xi ħaġa aħjar, nagħti servizz aħjar, li tista' tkun varjata ħafna, jista' jkun il-customer care, jista' jkun l-effiċenza li inti qed tagħti xorta dak il-kontribut u dak huwa l-calling tiegħek to improve the quality of life through what you are doing. Kun isek qed tara nuqqas li inti you want to fill it in, isek, fl-istessin, so dik hija calling oħra. Hija innovazzjoni xorta, x'inti rajt xemm hemmhekk u sibt forsi it-toqob fil-market u battimna li. Kif għamilt jiena, naħseb għax meta ġejt lura Malta, realizzajt li hawn nuqqas ta' local designer brand, anka l-affarijiet li kienu jinbijaw ta' Malta, jew tmur very cheap souvenirs, jew tmur innaf ċerti gifts li ma mhux tal-budget ta' kulħadd, fimt? U provajt minn noħroġ affarijiet biex nimla dak il-void li kien hemm fil-market. Ġifieri ma kontx jien l-ewwel waħda ħriġ b'ċerti idejat, imma mbagħad kif għamilthom, kif preżentajthom bħala packaging, x'materjal użajt, that was the innovative part. Żmien diffiċli. Kellek? Iva, ovvjament li kelli, fuq livelli differenti. Jina u maħna ġifiri kollok il-challenges personali, ġifiri minn dawk għaddejt. Imma insomma bis-saħħa ta' dawk tal-limt ħafna u għamluni iktar resilient u għavolja xikultant kont nħossi ħan itkisser imma irnexxi li thank God li nqum fuq saqajja b'xi mod jew ieħor. Il-fatt ukoll li naħseb kelli l-iskop għalfejn fil-ħodu hemm xi ħaġa li nħobb nagħmel u rrid nagħmilha. Dik ukoll għenitni ġifieri. Meta fil-bidu speċjalment qatt ma jkun jafek li qed ngħidu 16 years ago ma kienx hawn kif qed ngħidu, ġifieri ma kienx hawn dawn l-awareness u l-brands li hawn illum tipo designer brands, ġifieri għalihom dix qed tagħmel dimini, tmur tipprova titkellem ma' xi ħadd qasbis taħluk fl-uffiċċju kelli minn dawn iċ-ċirkostanzi ġifieri. U mbagħad kont irrealizzajt għad tisma' di jiena waħdi ma iktar ħat isfidani biex nagħmel dak li għandi f'moħħi. Ġifieri kien hemm anke businessmen oħra jgħidu li int miġnuna, you have to go commercial, titbieħ jiena f'daw cheap souvenir shops, imma jiena le rrid dejjem neleva l-prodott, neleva l-kwalità, li prodott Malti iva jista' jkun qed par ma' prodotti barranin, ma' designer labels barranin. Ġifieri I didn't take the shortcut, ġifieri tip ta' materjal u tip ta' packaging li nuża joħan effordjaħ biex namlu sew, jon kella nistenna biex xi darba namlu kif għandi f'moħħi. Ovvjament jiena graphic designer ukoll, so daw l-affarijiet huma importanti. So kelli ħafna min jiskoraġġini, idejat li nixtieq noħroġhom forsi u m'għandix il-flus biex nagħmelhom għalissa, so they had to wait, fimt? Jien naf minn ma joħdokx bis-serjetà għax mara dek tibda Jinna ħanka ġejt biex nixtri d-dar, jinna ħajtuni l-għon da, self-employed, għasridu jtuni l-għon fil-bidu. Ġifiri, kien hemm ħafna minn daw il-challenges, meta d-dejt żmien meta kelli problema b'dari, ovvijament, that's what a health challenge, ġifiri, don't
kważi sena, ġiri, it was a very tough time. Ma insomma, challenges dejjem xi mod ieħor sib u nippruvaw ngħidu alright, din hija challenge mela l-ewwel nirrabja naqra u mbagħad nikkalma u mbagħad nipprova nirraġunaw, ovvjament. U f'dak il-momenti meta mort biex tagħmel meeting ma jdaħlux l-uffiċċju jew inkella issi preżistenza jew nies li qed jgħidulek isma' l-idea tiegħek mhux ħa taħdem, x'żammek għaddejja? Kelli qisha konvinzjoni ġewwa, mhux arroganza tax dejjem nisma' l kulħadd jiena, imma kelli konvinzjoni ġewwa, dawn mhux qed jaraw li għandi f'moħħi. Dawn mhux qed jaraw il-viżjoni tiegħi, dawn mhux għandhom qed jaħsbu dejjem bl-istess mod li jaħseb kulħadd. U jien qed naħseb daqsxejn b'mod differenti. Flok qed nidħol minn dal-bib qed nipprova nidħol minn dan. Xorta ħanasal fejn nixtieq. Ġifieri vera maybe kienet a bumpier road, imma kelli xaġa f'moħħi u xaġa f'qalbi li tgħidli ġewwa ibqa' dejja u dak li għamilt. Stephanie hija eżempju li huwa fascinating għax daħlet fi żmien fi strictly speaking li da li kollu li qed tispjega huwa li Malta ma kienx lesta għal dak li kienet lesta li toffri Stephanie, dak li xtaqet toffri Stephanie. U qalet jistess ma bdewx jifhmu l-viżjoni. Imma she knew that this can work anka minn esperjenzi li taħdem barra minn Malta u kollox jiġifieri kellha din il-viżjoni u kellha din il-conviction. Però mbagħad għax hi perseverat dan il-konċett ġdid daħal Malta, jiġifieri qisha Malta għaddiet ukoll minn żmien ta' cultural awakening, valuing, aħna ovvjament bħala pajjiż li konna kolonializzati ħafna u hekk jisu dejjem joġobna tal-barrani li hija xi ħaġa li għadna daqsxejn imbagħtu biha and dejjem we undermine dak li huwa tagħna, dak li huwa Malti. Illum il-ġurnata għaddejna minn dan it-transition li grazzi għan negozju bħal ta' Stephanie li ġenna napprezzaw il-valur tagħna li anke aħna għandna x'nofru mhux tal-barrani biss sabiħ, why not support one of our own? Għalfejn support jew dejjem il-barrani jew għax mhix vera li għax huwa Malti m'għandux il-kwalità daqs tal-barrani jew inkella anke iktar. U Stephanie semmit xi ħaġa għax inti saqsejta fuq il-tough times, il-challenges. U qalet jiena umana. Ħafna drabi meta nitkellmu fuq in-negozju niddistekkaw mir-realtà u nagħmluhom bħala oġġett. Mentri n-negozji huma mmexxijin minn nies umani li fihom hemm nukleu ikbar ta' nies, għax ovvjament hemm l-impjegati hemm kulħadd. So meta nitkellmu fuq in-negozju di xi ħaġa li vera nħoss għax nitkellmu kultant b'mod dispreġattiv, inpoġġu l-kulħadd f'keffa waħda, sfortunatament fin-news dejjem tara ċertu headlines, unfortunately bad news makes news, li ma mhuwiex fair representation ta' minnu fin-negozju u x'jagħtina u dawn huma ħutna dawn huma minna. L-unika differenza hi li l-mod ta' kif huma għażlu li jagħmlu lejxin tagħhom u li ħajiftħu negozju li qegħdin jieħdu iktar riskju, li qegħdin jagħmluha to give us a service biex iżidu l-esperjenza tagħna li aħna qegħdin ngħixu. Minflok għażlu li jagħmluha billi jkunu impjegati. So, importanti li dejjem nżommu f'moħħna anke meta naraw in-negozju minnu n-negozju x'inhu n-negozju, irridu nieħdu ħsieb il-ħutna, il-lokal u sabiħ fl-aħħar mill-aħħar. Għandna ħafna eżempji to be proud of lokalment u worth it nissapportjawhom. U meta taħseb li dak in-negozju qed isostni familji. Kemm bl-impjegati diretti u anke bit-taxxi li jitħallsu biex imbagħad ħajjinu l-pajjiż ukoll. Jiġifieri naħseb jiena ir-riskju huwa kbir u jiena iltqajt mhux ma' negozjant wieħed li jgħidlek isma' jiena għamilt 6 xhur ma nħux paga eżempju biex inkun nista' nħallas lill-impjegati tiegħi. Jew inkella jien qed nieħu paga minima biex naqta ċertu spejjeż biex inżomm il-baby tiegħi, il-negozju tiegħi għaddej. ċerti sagrifiċċji naħseb ma jidrux.
Il-problemi hija li ħadd tgħid lit-tim tiegħek hekk. ħadd iddemotivhom. Ħadd iddemotivhom u ħajbdew jitilqu. Mhux hekk. Allura kultant għalhekk it can get a bit lonely at the top għax inti ċertu deċiżjonijiet ma tistax mur titkellem ma' negozjanti fl-istess industrija għax jisek titu matriċ xinaqru ma' kompetituri tiegħek. Ma nista taħtek jekk ħadd tgħidilhom di bħal meta għandek il-ġenituri li għaddej minn ċertu problemi tgħid isma' l-itfal mhux ħanoqgħod ninkwithom għax jien naf li ħadd għaddi di imma jekk ħanet it-tfal mhux ħajfhmuha u l-istess kultant l-impjegati. Allura niltaqgħu ma' ħafna negozjanti li jgħaddu minn dawn id-diffikultajiet u jħossu li ma jistgħux jaqsmuhom u kultant sfortunatament tiltaqa' ma' min laqqas mal-partner tagħhom ma jistgħu jitkellmu għax kultant ir-risposta tkun speċjalment jekk il-partner forsi qatt ma kellhom negozju tagħhom jew mhux imdorrin fil-familja bin-negozju, mhux int mort ivvinta għatlek hija titlaqx minn fejn kont. U di xi ħaġa niltaqa' magħha jiena ta' spiss. Ja l-mama l-papa qasbis kienu jafu ġifieri li mort self-employed, fimt, u għad kif ħantilhom ftit. Kont immur jisu odd working hours, hekk jaraw xi statejt ora f'sinar mur ngħidilhom hello, ment mhux xogħol. Għax bdejt il-papa ħajjiġġenn, il-papa mdorri job security u bdejt nara ftit f'ħantilhom. Ġitni xaġa f'moħħi, naqbżu fuq di xej tal-flus. Meta fil-bidu kont nieħu sem fl-artisan markets, per eżempju, kienu kolli nies jgħidu li qed taħarsu lejja u qed ninduna f'moħħhom x'inhu għaddej, jgħidu li speċi you make this is your living, this is your livelihood, f'ċerta question mark, f'ċerta how do you make your money? U jien kon ngħidilhom I'm the richest I've ever been because I'm doing what I love. Speċi di l-ħaġa tal-flus, kulħadd bottom line, imma kont fi stat li nagħmilha admittedly għax m'għandix tfal, kieku kelli familja u tfal l-nitma ma kienx tkun feasible, ġifieri biex kien hemm ħafna challenges qed ngħidlek in-nies ma li jaraw xi ħaġa lokali kważi jibqgħu għaddejjin ma jeħduhx bis-serjetà tipprova u kien hemm ħafna challenges. Issa l-affarijiet titkellem ma tal-lum qas jifhmuhom dawn l-affarijiet minn beda dal-aħħar imma l-inqas tbidlu l-affarijiet minna xi ħaġa. Imma kont nara jislu għajnejhom għandhom id-dollar sign hekk u qed jgħidu ma di kif tagħmel il-flus minn din. Imma hemm ħafna sagrifiċċji u l-viżjoni fejn trid tasal, il-perseveranza, daw kollhom il-passjoni jiġu. Għax kieku l-ultimate objective huwa l-flus ma tasalx. U kultant tiltaqa' ma l-oppost. Fejn dak li jkun jgħid il-laħwa di jekk nagħmel għad-dar jiena tiġi daqshekk, jekk ħaniġi nixxi nagħmel hawnhekk tiswa daqshekk. Għax ma jkunx qegħdin jifhmu l-ammont ta' spejjeż li hemm warahom. Eżatt. Kien hemm min pereżempju prova jikkopja ċerti packaging minn għandu kont nagħmel bidejja ġifieri naf min tkellem, ġifieri ma rnexxilhomx, it's too time consuming, ma I was ready to do it. Għax jiena lija kull biċċa di it's worth li inti an extra 3 more minutes, imma liħda beda jara cost per product compared to ħajbija u jiena lija mux dak li importanti il-visual effect u il-prodott joħroġ sabiħ. Abigail, mistoqsija li għan għamel, aktar qabel Steph semmit li il-fat li kienet innovattiva sabet problemi bibim maluqin għax dak li kum ma bidix jara l-istess vizjoni kelli. Kemmi normali, kemm tintaqa ma negozji li bdew dil-mod u l-istess ħaġa, ma jemnux fihom sabu bibim maluqin ġast għal dik raġuni. L-ewwel net nemmen li biex inti ikollok negozju ta' kwalità tajba dejjem irid ikollok dak l-aspett innovattiv. Wassa mbagħad u dak l-aspett innovattiv irid jibqa' fil-negozju dejjem tittara inti x'tista' timpruvi għax tista' tagħmel aħjar tkun aware ta' x'hemm fil-market biex inti dejjem iżomm il-pożizzjoni tiegħek. Imma mbagħad min ikun dak li llum il-ġurnata ngħidulu disruptor, jiġifieri diħel fis-settur u jaqliba rasa l-iswel kważi, li llum il-ġurnata jiena pereżempju rajna s-settur ta' trasport kemm inbidel Malta s-settur ta' trasport over the last 5-10 years. Inbidel drastikament. Jiena meta kont tifla konna jew il-white taxis pereżempju jew inkella l-vanijiet li jitilqu minn paċi bil-qalla ħares titlef il-van. Illum il-ġurnata inqaleb ta' taħt fuq. And daw min joħroġ b'daw il-kunċetti innovattivi
nemmen li improvjat ħafna s-sitwazzjoni, imma iva, per eżempju, Stephanie semmiet li bħala self-employed, it was not easy anka to get a loan. Iġifieri aħna bħala modelli ta' financing Malta għadna daqsxejn limitati. Iġifieri għadna nibdew nesperjenzaw affarijiet bħal angel investments, affarijiet bħal venture capital u affarijiet hekk. Bdejna missuhom literally scraping the surface għadna. U dawk ħafna mid-drabi jkunu those vehicles li iktar they welcome innovation. Ħafna mid-drabi jew we rely on own financing, imma ovvjament it takes time biex inti timxi l-qoddim u biex inti tikber. Jew inkella tmur għand il-banek. Li daw ovvjament ikollhom risk appetite li huwa baxx u mhux dejjem ikun faċli, imma again titturi passjoni kbira, tkun kapaċi tispjega l-viżjoni tiegħek u tibqa' tambar, tibqa' tkun perseveranti ħafna. Naħseb in-nies ċertu istituzzjonijiet li ma jkunux esperjenzaw li kollok il-business tiegħek qasbis jifhmuk. Ġifieri they there to tick boxes, list of questions u distak trement. Jiena nsib ħafna li hawn misconceptions kbar relatati mal-business għalhekk bdejt ngħid li ninsew li hemm xi ħadd uman warahom u affarijiet hekk. Il-business bil-forsi taqla ħafna flus. Jaraw il-Stephanie, isma di kif taqla l-flus, x'inhu jiġri hawnhekk jitħawdu. Hemm ħafna misconceptions relatati mal-business u dik ma tgħinx f'daw iċ-ċirkostanzi, ġifieri tibda letteralment xi ħadd li qas jifhem eżatt x'inhu l-business, qas jifhem eżatt inti x'inti tagħmel what you are trying to achieve, ġifieri tibda dak huwa l-ewwel barrier li inti tittaqsam u mbagħad tasal li all right, jaf xi nixtieq nagħmel, jaf what the scope is, ħanaraw jirnexxilni xi nsibu arranġament li bih jirnexxilna nagħmlu xi ħaġa. Li jisu titbiħli jak innifsek lill-klient, titbiħli jak innifsek lill-ħaddim tiegħek, ma titbiħli jak innifsek ukoll minn nies li supposta din jissapportjawk. Allura ovvjament mbagħad għalhekk u nemmen ukoll li grazzi għal dak il-proċess għal huwa diffiċli mbagħad rabbi ċertu reżiljenza u stamina anka u grinta biex kompli tafas fix-xogħol tiegħek. Jiġifieri jiena meta bdejna Willingness kienet il-professjonisti kienu kulħadd jaħdem għal rasu l-idea li professjonisti freelancers jew private practitioners jaħdmu flimkien. Kienet xi ħaġa differenti ħafna u fuq is-sesswalità, ġifieri niftakar immur għand mentors tiegħi u bimħabba kbira ġifieri ma ngħidx li naqsuni, bimħabba kbira qalu li meta jaru li Malta Kattolika insa li hawn problemi ta' sess, m'hawnx problemi ta' sess. U anka l-professjonisti bl-egos tagħhom mhux ħajġu jaħdmu flimkien għax kulħadd trid jaħdem ar-rasu. U fil-bidu biex taqqat it-tim u biex tikkonvinċi n-nies li isma' dak li qed nagħmlu ħajamel sens u jien niftakar anka nies fit-tim tiegħi kienu li met niftakar it never happened because it doesn't work. Niftakar ċara ħafna. Fehmtu niftakar nagħmel sija twal nisma' di u ngħid imma tgħid vera u kull mument diffiċli tgħaddi minnu. Tajt, imma vera sewwa qal il-persuna, it never happened because it doesn't work. Għax jibqa' tippersevera, kultant b'naqra arroganza, kultant b'naqra għama wkoll taf kif tibqa' tippuxja. Forsi it never happened because nobody took the risk. Eżatt, l-lum ġurnata meta nħares lura naħseb nista' ngħid hekk jiena, imma dak il-lum in hindsight meta nħares lura faċli ngħid ma kellux raġun. Ma xin konġo u tibda tirċivi kontijiet u tibda timpiega n-nies u n-nies jgħidu l-ek jivan bat ikun le. Fehmtu forsi taqqat nis fit-tim u jitilqu jiftħu xaġa simili. Bat tkun dej minna bla ma tittajt forsi vera. U laqqas nemmen jiena li minix bniedem li nemmen li għanna nissapportjaw il-lokal ġast tal-lokal laqas. Le, għaxin kella inti bħala klient għażel x'jaqbel lilek u wara x'jagħmel sens għalik. Issa min irid il-kwalità, min irid il-prezz u and it's okay naħseb jiena. Il-prodott lokali minn dejjem kien. Imma naħseb li forsi bdejt xi ħaġa u nies oħra wkoll ta' ġifieri biex nelevaw il-preżentazzjoni li ma jibqax xi ħaġa tat-turist li ħaġa miegħu qabel telaq minn Malta. Jiena l-għan tiegħi qatt ma kien dak. L-għan tiegħi qatt ma kien it-turist, l-għan tiegħi kien dejjem il-Malti. Jiena rrid il-Malti li f'daru
japprezza l-affarijiet li għandna, jekk għandu l-madum l-antik, jekk innaf, anke jekk għandu flat modern, idaħħal elementi li huma karatteristiċi ta' pajjiżna. Imma in their day-to-day living. Minn mugs, sa' cushions, sa' dinnerware, ġiri il-range kollha. Biex napprezzaw. Jekk il-Malti jeduka ruħu u japprezza li għandna, hemm iktar ċans li nippreservaw il-kultura tagħna. Il-barrani xtara xi ħaġa telaqlem memento tal-holiday. Imma l-Malti differenti jkun hemm it-tfal, in-nepotijiet, ħatibqa' għaddejja l-ħaġa. Hija l-calling li tissemmi inti. U jiena bħala persuna naħseb għandi soft spot kbir għall-affarijiet li huma lokali. Bħala persuna ma nażilx dejjem il-lokali, sewwax nażel skont l-eżiġenzi tiegħi. Però għandi livell ta' apprezzamenti kbar rather than inqas għall-lokali. Ħafna midrabi naraw il-bilanċ huwa differenti. Il-limitazzjonijiet ta' ċerta ammont ta' negozji għali xedin Malta bil-limitazzjonijiet tas sajz tal-market li għanna u kemm għanna ammont ta' negozju għal di l-gżira żgħira li għanna, kemm hu diffiċli li inti taħdem fuq livell iktar globali li inti tibat per eżempju pakketti u affarijiet hekk. Bil-kontra tiġi fraction tal-prezz biex jaslu l-affarijiet Malta, biex aħna rridu jaslu l-affarijiet Malta li aħna gżira u li it is quite expensive. U mbagħad titterġa' tibathom in an expensive way ukoll għax huwa iktar expensive. Jiġifieri naħseb għandi, given li għandi dak it-tip ta' awareness, automatically għandi soft spot daqsxejn ikbar lej dak li huwa Malti ħanajtek. U għalhekk nipprova nxandar ftit dan il-messaġġ biex napprezzaw. Għax fl-aħħar mill-aħħar, again, dawn huma parti mill-familja tagħna, l-familja tagħna li huma impjegati magħhom jagħtu ħafna lil Malta. Kieku ma jkunx il-negozju li joħroġ b'ċertu innovazzjonijiet, jkun ibqgħu fejn aħna. Il-kwalità tal-ħajja tagħna ma timprovjax. Per eżempju, Malta għandna kumpanija li toffri servizz ta' IVF li għax huma jinvestu ħafna iktar fir-riċerka, għandna success rate li hija ħafna ikbar. Issa orraj dawn huwa negozju, nispera li jagħmlu xi ħaġa tal-flus biex ikomplu għaddejjin. Imma what we are getting in return hija xi ħaġa sabiħa ħafna li inti għandek id-doppju tas-success rate ikkumparat mal-leverage Ewropew. Little Malta huwa xi ħaġa naħseb to be proud of and to support. Li hija l-motivazzjoni wkoll dak li jkun meta qed jiftaħ xi ħaġa rasu anke l-flus ukoll li hija motivazzjoni biex anke bħala soċjetà nimxu quddiem. Għax inkella kulħadd ħajibqa' komdu bliu id-disruptors. Bottom line ħafna nuqqas ta' awareness. Ħafna nuqqas ta' awareness tal-isfidi li l-negozji u l-business owners jintaqgħu magħhom. Naraw biss il-land product, bħalma jiġu nies l-studio u jagħmlu hekk ngħidulhom 16-il sena ta' xogħol ta' xogħol per ngħidi, fimt? We think it's always glitz. Jaraw land products, ma jarawx xogħol ta' wara. Ħadd ma jkun jaf kemm il-sija minna. Nifhimha wkoll, jiena nifhimha wkoll. Ma qed ikun hemm rispett. Nkun nara nuqqas ta' rispett, jiena anke f'ċerti kummenti xi ħadd jiġi u ħafna nies jirrispettaw ta' ġifieri vera nieħu gost min jiġi u jgħidu li pereżempju xi ħadd jgħidli l qed nara qalbek hawn. Għalija isom xtraw kollox, ġifieri imprezzabbli kumment bħal dan, fimt, ġifieri emozjonali meta jagħmlu li hekk. Għad ikun hemm ċerti nies li ngħid il-Marelli dawn mhux qed jirrealizzaw li aħna mhux mass marketed, aħna jekk qed tixtri xi ħaġa mill-lokal brand żgħira bħalna, apprezza li inti minn tista' tmur f'kull pajjiż tad-dinja kważi or l-Ewropa ħassib l-istess brand hemm qed tixtri xi ħaġa vera unique. Ġifieri li mhux tassib ħafna iktar bħala. Nuqqas ta' awareness naħseb jiena. Nuqqas ta' awareness għax nuqqas ta' esperjenza. Ngħid li nuqqas ta' komunikazzjoni wkoll forsi? Nuqqas ta' komunikazzjoni li hija għażla tan-negozjant.
Mali, għalix, ma jaqsamx. X'tagħmel? How do you go about it? How do you go about it? Ġifieri mhix faċli. Ismani, jiena ma ħax paga dal-aħħar 6 xhur biex nħallas lilkom, kif ħadd ikkomunika ħadd? Speċjalment mal-klijenti qed ngħid jiena, pereżempju wkoll ma tnejn li huma. Li semmejt inti l-ewwel li it's lonely at the top. U kultant għaddi minn żmien diffiċli li inti biss tkun taf. U hija mix ta' in-negozju tiegħek huwa it's not ego really għax aħna jekk intix impjegat, jekk intix fin-negozju, inti tixtieq tagħmel suċċess. So il-fatt li inti qed tesponi lilek innifsek li jisek inti fallejt anka speċjalment tkun għadek qed tibda għandek dil-viżjoni b'saħħitha u għadek mhux qed jirnexxielek u ħadd jgħidli qed tara. Għalfej ma bqajx għamil li kontet tagħmel, a recipe that has worked for so many years, għalfej provides tibdila. U jibdew jiġu daw il-ħsibijiet. Aħna ħdimna ftit flimkien jekk tiftakar waqt il-COVID, tiftakar? U kemm kienu qasmu magħna dak iż-żmien li jgħidulna isma' jien li xarej ma nkellimhom l-impjegati għax b'xi ħaġa li għaddejna minnha fuq tul ta' sentejn tal-inqas. Daw ħasbu, kulħadd ħasib fil-bidu li diħa tkun 3 xhur u tispiċċa. U we were not seeing an end in sight at a point. U tant daħlu f'qoxortom, tant ma ridux jinkwitaw l-impjegati anka out of concern għalihom li ma ħassewhom li jistgħu jaqsmuha ma' ħadd. U kellhom iġorru dak il-burden kollu u l-inkwit kollu ma jafux meta ħajirkupraw disfatta kbira li jibdew jitlu fid-djun qegħdin jakkumulaw u diħel xejn. So għalhekk naħseb tajbin eżerċizzi bħal daw għax mhumiex affarijiet li nitkellmu fuqhom. It's not a sexy subject u kulħadd jħobb jisma' fuq dawn huma suġġetti tqal li anke meta tiftakar fihom jisek tinafaslek daqsxejn qalbek li għaddejna minn dad-diffikultajiet. U affaxxinanti li dak iż-żmien negozjanti li kont qed nimmentorja il-maġġoranza Matthew jien għandi 5 familji, Matthew jien għandi 10 familji, ma nafx x'kan għamel x'jekk ikolli biex nagħlaq. Vera jien ħanħu daqqa, però għandi 5 familji, dawk għandhom il-loan, dak għadhom kif kellhom baby, u jitkellmu ħafna b'responsabilità lejn l-impjegati tagħhom. Eżatt. Ma hija xi ħaġa li n-negozjant ħafna drabi jisofri waħdu, ma jistax, u jien nibqa' ngħid ma jistax, jiġifieri għaw spazji fejn negozjanti jistgħu jitkellmu tajjeb u jitkellmu f'mod konfidenzjali u jistgħu jaqsmu dawn il-biżat tagħhom, però hemm barra ma naħsibx daqshekk faċli. Ma naħsibx li kultant tagħmel sens laqqas li titkellem ċertu. Tidher bħala failure xi kultant. U jisek tittoqgħod attent għax anke għar-reputazzjoni ta' dak li tkun bnejt xi kultant taffettwa mingħajr ma trid. People want to see xi ħadd li huwa suċċess. Ma rridx narak failure. From naħseb anke marketing perspective, jiena ma nassoċjax ruħi ma xi ħadd fallut, jiena rrid nassoċja ruħi ma xi ħadd li hu ta' suċċess. Għandek il-fiduċja wkoll għax jekk jien ħammur nikolġa ristorant u naflet jagħlaq xi kell ħajtini. U anke l-employer branding ukoll. Ġi apparti il-brand mal-klient, l-employer branding li jiena it-tim tiegħi jrid li jserħu moħħhom. Għax jekk huma ħajinkwetaw, ħajaffettwa x-xogħol tagħhom, produttività tagħhom. ħajaqba stress ilhom ukoll li l-aħħar ħaġa li għandi bżonn bħala negozju, mhux bħala negozjant biss, huwa li dawn in-nies ħajkunu qegħdin jaħsbu fuq dal-istress li fil-verità jien nemmen ukoll hija responsabilità tal-employer ukoll. Ġifieri ir-riskju daħalih l-employer li mbagħad irid juħsibu u kollu. Yes, u din hija responsabilità li naħseb iġorru ħafna and mhix xi ħaġa li they brag about għax kif edna it is very delicate. Imma per eżempju, again waqt il-COVID, kellna ċertu setturi li ħabba n-natura tax-xogħol tagħhom kienu din jagħmlu xi ħażin, daw ma ħabba n-natura tax-xogħol tagħhom daw kellhom jagħmlu sentejn magħluqin. Raw kif għamlu komplew iħarsu l-impjegati to the full during these 2 years, imma l-impjegati il-job security ħassewa. Allum maħna jekk ma nafux meta ħan nirritornaw daw kemm ħajji fil-ħujbqgħu iġorruna. U tilfu ammont ta' nies li migrate f'setturi oħra
Mbagħad biex terġa' tinqala u terġa' tmur lura fejn mort, ħafna minnhom użaw dak iż-żmien biex jitgħallmu affarijiet ġodda, mhux jibqgħu hemmhekk inactive biex ngħidlek. So, dawn huma il-behind the scenes, very difficult challenges li għaddu minnhom il-businesses li it's not very fancy to promote. Imma il-realtà ili kulħadd jgħaddi minn cycles diffiċli. It is part of life on a personal level. Ġifieri, il-negozjant għandu żewġ elementi, għandu l-parti personali, mhux kollox dejjem ikun wartu żgħar. You have to work very hard, you have to dedicate yourself u ovvjament kultant anke taffettwa l-familja u hekk. Plus li mbagħad għandek l-element professjonali tan-negozju li wkoll hemmhekk mhux dejjem imorru l-affarijiet tajjeb u għandek ir-responsabilità ta' dak li huma jiddependu minnek ukoll. It's a lot to juggle, u kultant ma li tiġi waħda ħażina. Mhux kulħadd ikollu l-istess stamina biex jinġilida, mhux kulħadd ikollu l-istess capabilities biex jiġildwa, imma the purpose helps a lot. Għax inti tkun taf għalfejn qed tagħmel xi ħaġa u tibqa' temmen li jisma' naf li rrid nagħmilha u naf li nista' nagħmilha, and it gives them a lot of resilience. Infatti jiena nfittex riċerka anke għal dal-episode. Sibt dil-quote ta' Warren Buffett li tajt fil-qasam tan-negozju il-mera li tħares warajk dejjem tidher aktar ċara mill-windshield vera. Jiġri inti qed issuq karozza biex inżommu bil-metafora tiegħek ukoll fej hemm xebgħa ċpar quddiemek qatt ma taf x'inhu ġej fil-verità. Min qatt stenna l-COVID u kemm ħajdu, min qatt stenna ċertu pajjiżi li ħajfalli l-pajjiż taf kif u riċessjoni. Jew inkella li fil-li għandek id-DVDs u f'daqqa waħda ħareġ Netflix. Daffet kif ħad istennew. Però ovvjament jekk ħadd ħares fil-mera li ħatu li wara hija ċara x'ħafna drabi minnu moħħu hemm qed jiffoka li jitgħallem mill-iżbalji wkoll. Naħseb jiena. Imma l-qudiem huwa dejjem dik l-ansjetà dak ir-riskju li dejjem qed tieħu. Kuljum huwa riskju ta' kull deċiżjoni. Innaf tuħux tamilġ dal-prodott minn flok ieħor. Innaf tiġik idea ħanamlu iva jew le. Kull ħaġa hija riskju, tmur meeting ukoll xi kultant huwa riskju. Fimt kemm ħankun open fih da fimt ħasservini ta' xi ħaġa l-qudiem it's gonna backfire di. Ġifieri xi ħaġa bħal COVID bla dubju bidlet kif qed joperaw in-negozji bħalissa, però kemm bidlet il-min jixtieq li jidħol f'negozju? Kemm bidlet dik il-mentalità li dak li jkun forsi qed jibża aktar jew jidħol b'aktar affarijiet li jista' jkun uħossu aktar sekur qabel jidħol għal negozju aktar minn qabel il-pandemija. Naħseb li il-perception tan-negozji stess il-mod ta' kif jippreparaw il-negozju tagħhom on a daily basis naħseb li nbidel żgur wara l-pandemija u to be fair wara l-pandemija ġraw ammont ta' affarijiet fuq livell globali li tawna xokkijiet differenti, forsi mhux oriġinati Malta, però spikes fl-inflazzjoni esperjenzajna instabiltajiet ta' gwerer. Esperjenzajna ħafna affarijiet li inti tibda tirrealizza li hija xi ħaġa tajba li you need to be prepared jekk l-affarijiet imorru mhux tajb. Ġifieri on the one hand tkun preparat għax tittara li n-negozju you don't relax, you don't sit back and relax. Ġifieri tara li tibqa' innovattiv, tibqa' għajnejk fuq il-market, tara xaw madwarek. Ġifieri dik id-drive trid tibqa' hemmhekk. Jien naf jekk għalfejn kellna nagħmlu jien għamilt 12 sena nħambaq fuq l-importanza li ikonna preżenza diġitali bħala negozju. Ġifieri ma minħadmet tajjeb ħafna x'in waslet il-COVID daw sabu lilhom infushom lesti. Eżatt, kif ġara lili? Mnalla. U ma kellha tkun il-COVID biex tatna dik il-wake up call. U mbagħad xogħol li ġieli nagħmlu sena u nofs nippjanaw biex nimplementaw bil-mod għamilni f'ġimgħatej. Jiġifieri tatna jisu wake up biex naddattaw, kif ħanaddattaw b'mod fast ukoll. Kif taħseb mod differenti. Kien hemm iċ-challenge l-oħra l-affarijiet minn barra pereżempju qed idumu ma jaslu. Jew tortna xi ħaġa. U dik jiena mill-perspettiva tiegħi enitni.
Fis-sens ta' per eżempju nies jordnaw daw l-online platforms, Amazon and all the rest, per eżempju kien ġej il-Christmas, l-affarijiet mhux qed jaslu, għandna bżonn il-Christmas presents, ovvjament bdejt nagħmel support local, u għall-inqas lajt għandit tinstema'. Fehmt ġifieri f'dak iż-żmien, from a positive perspective, kien hemm at least dan il-vantaġġ li n-nies bdew ifittxu lokali, qed infittxu lokali imma għax ġrat di disgrazzja, għax kiku ma ġraġ dik, kienu jibqgħu għaddejjem il-patterns tagħhom normali. Imma ġrat il-pandemija u l-affarijiet bix-shipping u bl-ajruplan u hekk kollox kienet jasal tard, mela bdew ifittxu lokali. U mbagħad bdejna dik kien hemm transition pereżempju, dik kien hemm iktar nies li bdew jaraw mela daw il-brands Malta u di u gift hampers, corporates, tnaqqad different brands ma' xulxin pereżempju. About time, li skoprejtuna, ma insomma, thank you COVID to a certain extent. Ġifieri dik kienet ħaġa perspettiva. Daqsxejn iktar thinking outside the box, anke fuq livell normali, anka jiena kont id-dar bit-tfal, konna naħdmu hemmhekk ġurnata jien u r-raġel it-tnej vera busy u waqt il-COVID konna din all the time u kellna tfal homeschooling, jiġifieri anke aħna kellna nkunu daqsxejn innovattivi biex ngħidu it-tfal kif ħan ikkreawlhom daqsxejn xi ħaġa li ma nistgħux noħorġu, ma nistgħux nagħmlu hekk to enjoy time u għamilna kull tip ta' crafts li jeżisti id-dar li qabel qasbis konna noħolmu bil-forsi rridu noħorġu x'imkien. And we found a new way how to enjoy time. U fil-fatt, COVID changed a number of life patterns in il-preferences tan-nies. Għadna nagħmluhom sissa. Għanna għax kbira biex insifru. Jiġifieri dawk jisu s-sentej li tlifna b'xi mod kulħadd irid iġibhom lura. Imma anke ċertu lives, ara kemm żdiet l-online working, pereżempju, id-digital connectivity. Għax in-nies iridu ikunu skomdu biex jiċċalqu, jiġifieri in-nies igergru fuq xi ħaġa, hija mhux ġifieri ingerger fuq in-nies, hija kif jaħdem moħħ il-bniedem tajjeb. Hemm dawk li huma disruptors fin-negozju, hemm dawk li huma l-ewwel klijenti li għax hemm restorant ġdid, hemm prodott ġdid, jridu jkunu minn tarwa li jippruvawh. Hemm dawk li ħekkax saqajhom, u mbagħad hemm dawk ir-reżistenti li hekk mhux ħajġi xi ħaġa li ħad ippuxxhom bil-fors. Dak mhux ħajamluha. U anke fin-negozju hemm negozjanti li forsi jafu li tajjeb li jkollok preżenza online, tajjeb imma tieħu l-ħin. Jiena niftakar konna nitkellmu fuq online sessions biex dak li jkun jifranka traffic, jifranka anke l-konfidenzjalità li baqa' fil-privatezza tad-dar tiegħu. U aħna konna għedna nofru online sessions, fimt? U anka kien hemm min bħala professjonisti li ħarsu l-online sessions bħal xi ħaġa inqas għax mhux qed l-ġisem kollu tal-persuna. Meta mbagħad ġie COVID, kulħadd kellu jeqleb għall-online sessions bid-differenza li mbagħad qed tagħmilha bil-fors brata maġla waħed tkun inqas preparat. Imma hija norma li jekk persuna ma tiġix skomda ma tagħmilx bidla, ġifieri naraw anke fis-saħħa fiżika tan-nies, sakemm mhux qed jiġak x'imkien. Mux ħat induna li jismani, għandek bżon tibdel il-mod kif qed tgħix għax mhux ħelti għalik, hija reazzjoni normali naħseb hija naturali. A lot came out of it. Yes. A lot came out of it. So jekk naraw is-silver lining ħanażlu nerġgħu ikollna COVID ieħor kieku kellna nażlu. Ma nażlux żgur li le. Imma r-realtà hi li it-xukas, it made us alert. So a lot came out of it. Naħseb konna inventivi u ħaddimna moħna bat nieħdaq xejn ġim moħna li possibilment hopefully ma jintilifx dak l-adrenalina li ħassejna u kemm konna inventivi, nibqgħu nkunu inventivi. Naħseb xi ħaġa li affettwa żgur speċjalment fin-negozji lokali. Anke l-mod kif nibbrandjaw ċertu affarijiet għax dak li jkun issa kien qiegħed fuq l-istess level playing field, ġifieri inti qed tara anke sempliċement hekk għax ħadd ixtri oġġetti jew minn ieħor minn stampa awtomatik. Allura bla ma trid li nemmen li kien hemm perjodu twil fejn affarijiet lokali ma konniex nagħtu daqshekk konna nippretendu l dak li jkun għandu jixtiex lokali, mhux għax qed nirreklamawh b'mod tajjeb jew b'mod sabiħ li hija importanti għax għalkemm il-branding mhux ħajrifletti vera l-kwalità, imma
Mek qed turi li għamilt effort fl-oġġett diġà. Illum m'għadux biżejjed li inti jkollok website. Illum inti jrid ikollok il-persuna li qed tixtri mid-dar l-expectation hi li xorta trid tesperjenza il-prodott, ġifieri xorta trid tara jekk jien qed nixtri xi ħaġa kif ħatider f'kamra, irrid nara f'kamra, irrid nara jekk qed nixtri prodott tal-makeup, irrid nara x'ħajkun l-effett, mhux ġast it-turini il-prodott tal-makeup. So u illum il-ġurnata anke ħabba AI hemm ħafna affarijiet li qed iżid l-esperjenza. So once again, it's not about doing the basic. Xorta inti trid tibqa' ma jistax ikollok il-kwint, trid tibqa' tara what is out there u fil-verità avolja il-negozju narawh bħala dak li jrid jimprovja, they need to meet consumer expectations. Illum consumer expectations hemm din u jekk m'intix se tkun hemmhekk, pum, jibdluk. Wa xejn gerger fuq il-klient għax il-klient huwa dak li tagħmel deċiżjonijiet u fil-verità. Meta jkollok online platform fi ħafna investiment ukoll għax inti tittamel l-updates il-ħin kollu ritratti ġodda tal-prodott kif qed tajt inti u xi kultant ikun hemm ċertu plugins li jiswew eluf ta' flus. U inti jkollok klient pereżempju, ma fuq Amazon nista' nagħmel hekk. Can't really compare me, fimt, ġifieri, imma dawk huma l-expectations, ma rajdi leħe biex nagħmel dik il-plugin jien għandi bżonn xi 20,000 euro. Ġifieri inti once li qiegħed hemmhekk out there, the expectations tal-klient, whether you're a Maltese brand or foreign brand, jiena qed nistenna hekk minn għandek. U ovvjament ħajkun hemm min ħajkun diżappuntat, u jkun hemm ħafna nies jifhmu ġifieri, all right, this is a local brand forsi u ovvjament limited market, ma tistax tqabbel jiena u l-Amazon ovvjament. Naħseb ftit hawn kumpanija fid-dinja tqabbelhom mal-Amazon niġu dak il-punt. Imma l-expectations hekk ikunu ġew huma brand, huma websites u platforms li kulħadd juża, allura lihom li tagħmel dawn l-affarijiet huma qishom xi ħaġa normali kif issir il-ħaġa l-proċess. Allura jekk xaħtit jisma' u jgħid isma' jiena nixtieq niftaħ negozju, ħallih li semmejna ħafna downfalls ukoll u ħafna challenges biex ikun preparat għalihom fil-verità. X'għandu jew x'għandha bżonn issaqsi għan nifisha jiena għandi dawn l-affarijiet biex inkun nista' niftaħ. X'huma dak il-mistoqsijiet li għandha issaqsi għan nifisha? Jiena min-naħa tiegħi il-purpose kif għadd hija importanti ħafna, ġifieri minn hemmhekk tibda mill-purpose. Imma hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jagħmel to smoothen the ride. Sewwa ġifieri bil-purpose biss tasal imma it will be a harder way to get there. Hemm affarijiet li huma importanti li inti tagħmel tistudja l-market tajjeb, anka tagħmel pereżempju ċertu testing, tara l-klient kif x'inhu l-aċċ, min huma l-klijenti tiegħek, tifhem min huma l-klijenti tiegħek. Hemm ħafna affarijiet illum il-ġurnata. Entrepreneurship is a science. Hemm ħafna affarijiet li inti tista' tagħmel biex you perfect that. Jiġifieri jiena nara isma' all right, fejn hom il-gaps, kemm minnaħa professjonali, kemm minnaħa personali, biex jiena nasal ħalli mbagħad meta toħroġ you hit the ground running u mhux ma ħsibx minn fejn ħanġib il-finanzjament. Il-famuża teething problems li kultant noqgħod nistennew. Teething problems, problema jekk wara 6 xhur spiċċawlek il-flus u m'għandekx iktar. Taħseb daqsxejn il-planning huwa importanti ħafna. Importanti li you invest time, not excessively, għax jiġi ħadd joħroġ bl-idea qablek u tispiċċa tikdem idejk, imma the planning is very important. And it's a fascinating process li you are able to plan this baby, your purpose, ħalli you give it a good shot. Nisimgħu minn Abigail. Jien ma minx ħafna affarijiet milli qed tajt in hindsight. Iva, għandek mittel fraġuni ġifiri, ma jina tan kelli tattir ġo moħi u ma tan daħal ġo moħi ġifiri bdejt impinġu namela u tlaqt. Pero Iva, jekk tkun tista tkun f-situazzjoni fej tista testi għal-market, dejjem jgħin, titkellem ma' nies, networking, kif għadna il-perseveranza li kollok skop, li kollok il-passjoni, li temmen f'dak li qed tagħmel, li tkun differenti, li you are true to who you are, il-vuċi tiegħek, mhux il-vuċi ta' ħadd ieħor tad-datta, il-vuċi tiegħek, awtentiċità,
li tibqa' innovattiv, li tibqa' open to new ideas, tneħħi l-ego tara x'ħadem ma ħadimx mhux għax kienet idea tiegħek. Ġifieri dejjem tibqa' open u ma taqtax qalbek, trid tkun les li taħdem long hours, tkun les li tagħmel sagrifiċċji, jekk hemm bżonn ma ssifirx, ġifieri jekk ħadd tidħol għalija, jew ħadd tidħol għalija bruħek b'ġismek, fl-opinjoni tiegħi jew inkella ibqa' impjegat. Jiena nħobb insemmi wkoll li l-ewwel sentej dejjem huwa diffiċli. Tajjeb, At least. l-ewwel sentej sama tasal fl-ewwel stadju mbagħad jibdew diffikultajiet oħrajn. Fil-verità dejjem hemm id-diffikultajiet ma' kull stadju ħajġi problemi differenti. Però hija tittara intix reżiljenti biżejjed għandek il-ħiliet li tibqa' tikkumbatti anke meta tara dawn naħseb tkun onest miegħek innifsek, jekk xi ħaġa mhux qed taħdem, tajt isma' di mhux qed taħdem. Ġifieri inut li ħanibqa' nagħżaq jiena, inti ġifieri tkun ħassib xi ħaġa oħra. Jekk inti resourceful, ħassib xi ħaġa oħra. Jiena għalhekk nemmen li l-entrepreneur skills għandhom jiġu mal it-tfal għax dik il-kelma propja, inti tkun kreativ u resourceful. Inti jekk trid tasal biex tagħmel xi ħaġa, ma kull adversity li tiltaqa' magħha, tirrifletti, tara x'ħad tibdel, x'ħad tirranġa. Fi żmien il-pandemija u had to adapt. Fimt jiena bdejt ħriġt kollezzjonijiet li saret award-winning collection fi żmien il-COVID, ġejb għax għadt il-Marelli naħseb mod ieħor issa small quantity xi ħaġa issa ssir Malta kollox mill-bidu sal-aħħar, fimt ġifieri dejjem tissib opportunità mill-isfida li tintaqa' magħha bażikament biex tkun. Il-ħin ta' diskussjoni għaddinna wkoll, però qabel nagħlqu nixtieq kumment konklusiv minn għandkom it-tnejn rigward is-suġġett li tkellimna llum. Jiena namira ħafna il-min jażel li jidħol fin-negozju għaliex nara il-passjoni tagħhom u nara how much they are ready to risk and dedicate. Avoljem ħafna adversities li inti ikollok calling li inti jkollok xi ħaġa li inti qed taħdem lejha u tirnexxi, naħseb mbagħad it-outweighs l-affarijiet diffiċli li trid tgħaddi minnhom. Ġifieri wieħed m'għandux jaqta' qalbu, hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jagħmel biex jgħin, imma importanti li jekk ma jkollokx il-why, jekk ma jkollokx il-calling, that is absolutely necessary. Jiena kont kemm impjegata u issa qed nimpjega wkoll, ġifieri isni naf il-munita miż-żewġ naħat. Napprezza aktar meta kienu jimpjegawni l-sagrifiċċju u riski li ħadu, per dejjem inħossni kont napprezza u dejjem kont inħossni li meta mmur għax-xogħol qisni il-kumpanija tiegħi, fimt li nagħti kull ma xtaq, kull ma rid, kull ma stajt, sorry. Ovvjament meta mor self-employed u għat il-Marelli kont naħdem daqshekk għal ħaddieħor, mela li nifsi missa nagħmel dak is-sagrifiċċju all it takes. And you have to do all it takes. Naħseb b'xi mod ikun hemm iktar komunikazzjoni bejn il-ħaddiema u min jimpjega, naħseb ikun hemm mbagħad inqas jisom misconceptions. Tkun ħaġa sabiħa li kulħadd jifhem il-pożizzjoni ta' xulxin. Ekku. Naħseb li semmejt m'għandix esperjenza f'negozju personali, però huwa naħseb sigrit ieħor li meta tkun impjegat li l-fatt li tapprezza imma qed impjegak huwa suċċess hekk la darba tixtieq tibda n-negozju tiegħek taf li hemm ċans li tkun iktar ta' suċċess il-fatt li minn impjegat qed tapprezza li qed jimpjegak ukoll. U naħseb jiena ħatejn ukoll il-job satisfaction tiegħek li inti mhux qed tħoss tmur hemm u tħossok sfruttat, inti qed tmur hemm u tħoss li jisma' dati għandu l-viżjoni, għandha l-viżjoni, jiena ħanejnhom jaslu għax ħangawdu kollha kemm aħna. Shared vision. Eżatt. Kellha fejn fil-għodu. Dejjem irru naqgħu għat-titlu tal-podcast vera għaliex hu il-calling, the why li naħseb jiena hija l-iktar ħaġa importanti. Jien ma naħsibx li n-negozju għal kulħadd. Jiena nikkwota l-Mark Manson li huwa awtur naqra kontroversjali li jgħid li tażel x'tażel fil-ħajja u mhux huma l-options dejjem qed tażel setta problemi. Issa inti tittara li ma setta problemi joddu għalik. Jiġifieri jekk inti impjegat għandek setta problemi. Tajjeb m'għandekx il-libertà li trid, ma tistax taħdem kif trid inti, trid tisma' minn ħadd ieħor. Meta jekk inti mbagħad għandek u għandek forsi mbagħad serħan il-moħħ, waqt li jekk inti qed tażel li tidħol għal negozju għandek ir-riskju,
għandek li kull daqqa ħatuħodha inti b'mod personali. Allura inti tittara x'setta problemi inti komdu l-iktar li tgħix biha. Abigail, grazzi. Stephanie, grazzi. L-għaliex id-diskutajna il-negozju il-min segwina. Najdulu biex jiffollowja din il-paġina u hemmhekk ħajkonna aktar l-għaliex, aktar diskussjoni differenti. Aħna ma baqanna xejn li fli ngħidulhom isegwuna l-għaliex ieħor fejn diskutu suġġetti oħra varji u interessanti bħal dan. Grazzi. Grazzi ħafna.